Id-Djoċesi Maltija ċelebrat l-eluq tal-ġublew tat-tama tas-sena 2025 permezz ta' qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fl-Imdina, ġublew illi kellu l-islogan Pellegrini tat-tama. Fl-omilija tiegħu l-Arċisqof għamel referenza għal Papa Franġisku fejn semma kif dan il-Papa li kien fetaħ il-ġublew poġġa lill-bniedem fiċ-ċentru ta' kollox u fakkar kif dan huwa mument fejn nuru l-identità tagħna u sabiex inħarsu lejn din il-mixja spiritwali billi nkomplu nġeddu nsawru l-valuri nsara inkluż dawk tal-familja. Il-ġublew jgħaddi bil-grazzi kollha tiegħu. Imma l-identità tagħna ma jħassara ħadd. Is-sejħa tagħna bħala konsegwenza ta' min aħna hija li aħna nkunu preżenza fis-soċjetà u fid-dinja li ġib il-paċi, l-armonija, is-sabar u t-tama. Jiena illum nagħlaq billi nitlob fuq il-familji tagħna l-barkiet li semmi l-iskrittura fl-ewwel paġni li rajna llum mill-ktieb ta' Bin Sirak. Fejn jagħti kummentarju sabiħ tar-raba' mandament weġġaħ l-enfasi fuq leħħet ta' wara mhux weġġa' imma weġġaħ għati ġieħ lil missierek u l-ommok. U kemm jinsisti l-awtur f'isem Alla li dak kollu li nagħmlu mal-ġenituri anke meta moħħhom jeħfif jgħid hija biex ngħidu hekk deskrizzjoni ħelwa tad-demenzja, meta moħħu jeħfif. Dak kollu li nagħmlu mal-ġenituri Alla jbierku, jagħti dnubiet. Huwa privileġġ li tkun tista' turi imħabba u ħniena u sabar u modrija ma' min tak il-ħajja u tagħti dnubietek il-ħafna li għandna. L-eluq tal-ġublew tat-tama fil-Vatikan se jkun jum importanti li jaħbad mal-festa tal-familja mqazza fil-fatt waqt din il-quddiesa spikka l-involviment tal-familji. Preżenti wkoll għall-eluq tal-ġublew kien hemm diversi saċerdoti flimkien mal-Isqof Awżiljarju Joe Gallia Kurmi kif ukoll il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Intant din is-sena qaddisa se tagħlaq uffiċjalment fis-6 ta' Jannar li ġej mill-Papa Ljun 14 fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan sabiex imbagħad il-Knisja tibda tħares lejn is-sena 2033 meta mistenni jsir il-ġublew tal-fidwa li huwa ġublew speċjali li jfakkar b'ferħ kbir l-2000 sena tas-salvazzjoni tagħna, 2000 sena mill-qawmin mill-mewt ta' Ġesu Kristu.